L-Anġlu tad-Dlamijiet, Sempre Viva, paġna 127. Kien bl-masqa fidejh qed jonqox wiċċ il-ħamrija meta f'daqqa waħda jilmaħ dell jaqa' fuq il-ġardina kollha. U hekk kif olla ħarstu l fuq jilmaħ l-Anġlu tad-Dlamijiet. Is-sija tiegħek waslet, qallu l-Anġlu, ġejt għalik. Issa, staqsih il-ġardinar, għax ma ġejtx f'Diċembru jew f'Jannar, meta l-ġardina kienet kollha mistagħdra bl-ilma u ma kien hawn ebda ħil ta' ħajja. Ma tafx li issa dħul Marzu għal isbaħ żmien, meta kun qed niżraw naħawel biex ingawdi l-fjuri ta' Mejju. L-Anġlu ħares lejn id-dar imħatteb tal-ġardinar, lejn il-kallu fil-palli ta' jdejh, lejn il-ħaddejn infella bil-moħħriet ta' ċorma sjuf. Ġabbar ġwerħejh madwaru qallu: Tajjeb, għamil li għandek tagħmel iżda kif il-ġnini warrat aqta l-fjuri kollha li tkun żrajt. Imla bihom id-dar kollha. U meta dawn jintemmu u jintremew, niġi għalik. U ma tal-kelmiet, l-Anġlu fetaħ ġwerħajh u l-ġardina iddawlet mill-ġdid. Il-ġardinar metton u għax-xogħol. Jiżra u jsaqqi, inaqqi l-ħaxix ħażin u jdura l-bebbux, sama bil-mod il-mod wasal Mejju. U l-ġardina libset il-flok tal-mezzu temp u nbidlet f'qawsalla. U l-ġardina robda. Qata l-fjuri kollha, ġab kemm vasetti u flix kien seta' jsib u mela daru mill-art sas-saqaf. Wara ġimgħa, l-Anġlu mar jittawwal nkiss inkiss minn wara l-purtelli tat-tieqa. Il-fjuri kienu fuq qaddhom, b'rashom dritta molli għal fuq. Ħalla ġimgħa oħra tgħaddi u reġa' mar jagħti titwila. U l-ġimgħa ta' wara, u ta' wara. Ja men hawl, għall-Anġlu bejnu berruħu, qatt m'għaddili minn moħħi li kien se jiżra Sempre Viva. U l-ġardinar kien jgħaddi l-ħin jitbandal fuq il-putrun tal-qasab, jixrob il-kafè bla niżetta, ħares lejn il-vażetti ta' madwaru u jitbissem. Meta jteħħ in-nas kien itella riġlejh fuq il-banketta u jorqod. U hekk komplew għaddejjin il-ġimgħat u x-xhur li saru xhur fuq xhur. Meta għodu waħda l-ġardinar qam jiġri minn fuq il-pultruna u fi sfiċċa beda jaffeċ qatta l-fjuri kollha u jarmihom fil-lanta taż-żibel. U malli osfrot l-aħħar fjura, l-Anġlu tad-Dlamijiet tfaċċa f'nofs il-kamra. Miġnun, qallu. Ma tafx għadek kemm għamilt bidejk. Qatt ma ħmilt Sempre Viva, wieġbu l-ġardinar. L-isbaħ fjuri huma il-wart tax-xewk, il-qronfol, iż-żinji, il-pensieri, dawk kollha li jmutu u li jitbielu biex is-sena ta' wara jirxuxtaw. X'tiswa fjura li ma tmut qatt? Tlaqna.